ngħidlek hija il-gvern huwa pro-business u ngħidlek kull gvern għandu jkun pro-business. Għaliex il-gvern jiddependi ħafna fuq is-settur privat biex jmexxi l-mutur tal-ekonomija. Il-gvern qiegħed hemmhekk biex jagħmel policies u liġijiet. Dak suppost xogħlu. Il-bqija jagħti ċ-ċans lill-privat biex jdawwar ir-rota tal-ekonomija. Il-gvern mhux a good manager mad-dinja kollha. Ġifieri allura il-gvern ħallih jagħmel policies u liġijiet u mbagħad jifresh fil-settur privat biex jikkrea xogħlu. Ġifieri hija li ngħidlek jiena kull gvern għandu jkun pro-business. Ma jfissirx li ma jtix każ iż-żgħir, ħanajdu sejħalu żgħir, għaliex kollox għandu jkun. Imma iva il-settur privat tkun il-mutur ewlieni tal-ekonomija tal-pajjiż. Kull bniedem jagħmel żball f'ħajtu, ġifieri min ma jagħmel żball ma jagħmel dak li ma jagħmel xejn. Iva jiena kont ħriġ għall-politika, assolutament mhux politika kif nafu aħna, jiena ħassejt li tant għandi esperjenza fuq l-infrastruttura u nħobb il-pajjiżi, għad forsi nikkontu biex nagħmlu xi ħaġa tajba l-pajjiż. Għax tant naraw naqgħu lura mod speċjal fuq l-infrastruttura u anke fuq żvilupp. Li ngħid għandi dan l-esperjenza kollha, ma nistax nikkontribwixxi lejn pajjiżi, assolutament. Żgur li mhux gwadana l-flus, ġifieri li kont nagħmlu, imma meta dħalt kontesta u rajt li l-politika hija differenti minn dak li kont naħsibha jiena u għalija wara ngħid id-dispjaċini li dħalt għalija. Żgur li ma rreġax immissa.